Global College Malta din is-sena qed jiċċelebra l-5 sena minn mindu fetaħ il-bibien tiegħu. Dan il-kulleġġ joffri tagħlim fit-tul mhux biss għal studenti li għadhom ma daħlux fis-settur tax-xogħol iżda wkoll lil dawk li diġà għandhom xogħol. F'dawn l-aħħar snin, Global College Malta kellu 365 student u studenta. B'93 student minnhom irnexxilhom jispiċċaw il-kors tagħhom b'suċċess u gradwaw. Patrick Spiteri, wieħed mill-istudenti li gradwa, għalilna dwar il-vantaġġi ta' korsijiet bħal dawn. Wara 23 sena ta' esperjenza fix-xogħol tiegħi bħala management, inħoss li qed jibbekjani ħafna fl-esperjenzi tiegħi, il-lectures li qed nieħu hawnhekk u qed jibbekjali ħafna, qed jgħinni ħafna kif immexxi l-organizzazzjoni aktar il-qudiem. U naħseb li għamilt l-iktar pass tajjeb li għamilt tul ħajti kollha. Il-kulleġġ jinsab ibbażat fi Smart City fil-Kalkara u huwa wieħed mill-ogħla istituzzjonijiet edukattivi privati f'Malta li joffri edukazzjoni terzjarja. Il-korsijiet undergraduate u postgraduate jagħtu esperjenza edukattiva u fl-istess waqt iqassmu l-lezzjonijiet skont il-bżonnijiet tal-istudenti li jkunu jaħdmu. Għaċ-ċerimonja attenda s-Segretarju Ġenerali u kellim tal-Oppożizzjoni dwar l-edukazzjoni Clyde Pooley li ma' Net News kellem dwar l-importanza ta' kulleġġi simili f'Malta. Dinja ovvjament qed tinbidel u qed tinbidel b'mod rapidu, allura huwa tajjeb illi persuna dak illi tistudja tkun qed taġġornah kontinwament u ttejjeb anke l-ħiliet tagħha. Huwa b'dan il-mod biss illi aħna bħala pajjiż nistgħu nibqgħu kompetittivi tul is-snin li ġejjin billi jkollna l-workforce tagħna, il-ħaddiema tagħna illi jkunu mħarġin tajjeb daqs ħaddieħor u aħjar minn ħaddieħor. U kien proprju għalhekk illi l-gvernijiet matul is-snin kienu bdew jaħsbu li mhux biss jiftħu l-Università ta' Malta li kienet waħda magħluqa, imma li bdew nattiraw istituzzjonijiet serji illi wkoll jagħtu korsijiet edukattivi f'pajjiżna kemm għalina l-Maltin u kemm anki għal barranin illi ġew hekk jistudjaw ovvjament jħallsu u jħallu wkoll ġid fl-ekonomija Maltija. Għal dan l-anniversarju l-kulleġġ qed jorganizza kompetizzjoni għal 5 studenti li jġibu l-aħjar marki. Ir-rebbieħa se jingħataw 5 boros ta' studju li l-valur tagħhom jaqbes 30,000 euro.